Id-dinja tagħna tiswa mitqlu debb u jeħtieġ nibżgħu għaliha. Dan kien is-sentiment espress waqt edizzjoni oħra tal-kompetizzjoni ta' Malta Junior Science Olympiad bit-tema ta' din is-sena tkun l-enerġija rinnovabbli fosthom fuel li jħammeġ l-inqas. Din is-sena din il-manifestazzjoni tax-xjenza fl-aqwa tagħha ġiet organizzata fl-Iskola Sekondarja ta' Ħaddinkli fejn 75 student tal-5 sena sekondarja li ġejjin minn 25 skola differenti minn Malta u Għawdex ipparteċipaw bi sħiħ. Ix-xogħol li qed iwettqu l-istudenti f'din il-festa xjentifika ser qed ikun ikkoreġut mill-esperti tax-xjenza fejn f'dan il-proċess jaraw liema skola ġabet l-aktar marki u eventwalment kull iskola rebbieħa. Dan l-istazzjon żar din l-attività fejn l-istudenti tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport spjegaw il-proċess ta' dan ix-xogħol. Għadna kif konkludejna esperiment fuq biex naraw ġiex tipi ta' zokkor differenti li jinkiser iktar malaj bil-yeast u li jipproduċi enerġija aktar malajr u palizzat qegħdin nikdbu r-riżultati u nikkonkludu din il-biċċa ta' sezzjoni tal-kompetizzjoni. Desiree Xikluna Buġejja, assistent direttur fid-Direttorat tat-Tagħlim u l-Assessjar, enfasissat fuq it-tema ta' Science Olympiad għal din is-sena. Il-tasks, il-problem solving tasks huma dwar fuel li iniġġes inqas u allura ovvjament huwa tema topika ħafna. Intant għal din l-attività mill-aktar interattiva attenda l-Ministru tal-Edukazzjoni Evaris Bartolo fejn saħaq fuq il-futur tal-istudenti fil-qasam tax-xjenza. Min jaħdem u jistinka f'dawn l-oqsma ikollu futur sabiħ għaliex il-qasam tax-xjenza llum fil-ħajja tagħna ta' kuljum jolqot ma' kullimkien.